Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Joseph tal-li l-għajt l-istedina tiegħi. Tgħidilna daqsxejn dwarek u dwar ix-xogħol tiegħek. Mela le, qabel xejn grazzi tal-li stedinti fuq il-podcast. Ġieli nsegwik u x'vera. Ġieli tkellimna online ukoll ma fl-aħħar niltaqgħu fiżikament. Iva, so jiena bħala persuna bniedem akademiku, naħdem l-Università ta' Malta għadha l-aħħar 13-il sena. Il-linja prinċipali tiegħi hija studji tad-DNA u ġenetika, so DNA studies u genetics, speċjalment b'interess partikolari fuq id-dem u mart tad-dem u speċjalment mart rari tad-dem. Dan ġifieri jeżisti kullimkien f'Malta u postijiet oħra. U inti meta inti għandek il-mart huwa ftit mill-aqwa għodda biex in-nies jifhmuh, jistudjawh u jkun jafu kif jikkompara u jikkontrasta man-normal. Jekk hemm normal u x'vera. Fejn inti tista' tikkontrasta il-mart man-normal biex imbagħad once li inti tifhmu aħjar tista' tattakka aħjar, tista' twaqqfu iktar effiċenti milli jagħmel iktar ħsara. Il-mediċina, ix-xjenza fil-kuntest tal-mart dik hija waħda mill-wedjiet u x'vera mix-xogħol li aħna nagħmlu. Li inti tipprova tifhem dejjem aħjar tuża l-għodda kollha li għandek biex imbagħad once li inti tifhem jekk mhux 100% ma ħafna mill-istorja mill-puzzle tkun tista' twaqqaf jew tiddevja jew nkella tirranġa il-mart li jkun hemm. U dana huwa firxa wiesa fuq kull tip ta' mart possibbli. Jiena tħall dal-aħħar hekk dal-aħħar ili 4 snin għaddej fuq għal ħaġa. The Universal Blood. Dak interessanti. Iva. Id-dem huwa topic interessanti immens. Issibu ġvera fil-ġisem tal-bniedem issibu kullimkien u id-dem huwa li ġor nutrienti kollha sew tajbin u sew dak li huma ħżiena jiffiltrom ukoll u jgħaddi mill-organi kollha. Id-dem tant kemm huwa importanti li inti għandek meta inti għandek nies li forsi jkunu suġġetti għal operazzjonijiet. Inti dejjem għandek stand-by li jekk in-nies jitilfu d-dem irid ikollok stand-by riserva biex jieħdu trasfużjoni tad-dem. Daqshekk huwa importanti. Sew jekk hux inkella inċidenti gravi ta' traffiku fejn inti għandek in-nies meta jidħlu l-emerġenza jingħataw id-dem biex jinżammu ħajja. Jien partikolari mid-dem kollu li fil-fatt id-dem huwa kompless, hemm ħafna affarijiet fih. Hemm ħafna differenti. Hemm ħafna. Però hemm minnhom rari. Ukoll. Dak li jagħmel rari huwa x'inti id-dem magħmul mill-ilma u miċ-ċelluli u minn proteini. ċelluli għandek tipi differenti, però l-iktar forsi n-nies li jisimgħu fuqhom huma ċelluli l-ħomor, il-red blood cells u x'vera. U ċelluli l-bojot, white blood cells. Issa l-bojot jinqasmu f'ħafna tipi differenti. Hemm dawk li jiġġieldu l-infezzjonijiet tal-bakterja, hemm dawk li huma primed biex jiġġieldu il-viruses, u hemm oħrajn li huma scavenging, jiġifieri qishom pulizija dejjem iduru, ħalek jaraw xi ħaġa mhux qiegħda sew, immorru għalija. Jista' jkun ukoll anke ċelluli tagħna stess, tan-nies stess, li forsi they turn bad, naf jkollhom żball jew difett fid-DNA tagħhom, dak jibgħat trigger lill-ġisem tagħna stess li isma' hawnhekk hawn żball, hemm xi ħaġa li mhux sejra sew, mela dawk iċ-ċelluli jridu jitilqu min-nofs. Jiġu flashed. Eżatt. Allura inti ċelluli bojot tagħna jmorru, jittargetjawhom
u jikluhom, they engulf them. Anka l-kanċer u t-tumuri, ġifiri xi minn daqqiet, jekk inti ċellula illi minn normali tikkonverti fil-bidunet li jiżviluppa tumuri jew kanċer. Ammont ta' ċelluli minn tagħna stess, iċ-ċelluli l-bojot, jarawhom, jittargetjawhom u joqtluhom. Issa l-kanċer żviluppa b'tali mod dan l-aħħar jew dal-aħħar snin, żviluppa b'tali mod li jkun kapaċi jelimina jew jinħeba mill-ċelluli l-bojot jindunaw bih. Dik hija l-problema. Għamel upgrade. U l-upgrade jista' jkun li jew aħna stess ġibnija fuqna, jew inkella matul iż-żmien. Ġinti l-kanċer huma ċelluli u oġġett ħaj, u l-oġġett ħaj jadatta u jiżviluppa matul iż-żmien. Però bil-mediċina hemm ukoll mediċina u kimika, speċjalment kimika riċenti, fejn dan l-aħħar sirna nafu li jekk inti mhux lil kulħadd mikil ċertu nies ittihom din il-mediċina, iċ-ċelluli l-bojot fejn qabel ma kinux jarfuhom lit-tumur u l-kanċer, issa sirna tikxef dik il-purtira li l-kanċer tinħeba warajha u jmorru jsibuhom jattakkawhom. Din hekk tissejjaħ immunotherapy, jew hija terapija li mhix ibbażata fuq kimika li toqtol iċ-ċelluli bir-radam, hija kimika li taħdem biss illi iċ-ċelluli tiegħek personali, il-white blood cells iċ-ċelluli l-bojot, titrejnjhom u tattakka l-ċelluli l-ħżiena. Mela, jekk kif wasalna l-ġurnata u bdejt nara li skużani, qed jilħu livelli pereżempju fejn qed jaħdmu b'xi cells ta' żrinġ biex joħolqu xi robot biex jattakkaw lokal. Iva, mela, wieħed qabel ma jitkellem fuq l-affarijiet, inti qed tissejjaħ pereżempju hekk bl-Ingliż jissejjaħ gene editing, gene therapy. Dan huwa kollu reali, da kollu jeżisti, u aħna ftit minnhom nagħmlu aħna wkoll, jew kellha kollegi tagħna barra minn Malta. Jien ma nistax nifhem il-ħaġa ta' kif daw ir-robots, sejħulhom robots, jaħdmu bil-UV. Kif jista' jkun? X'inti kapaċi jkollok trigger. Inti jkollok ġifieri bil-UV jew nkella bid-dawl jew fluorescence. You can instigate, you can switch on a particular gene, jew pathway per eżempju, dik qed teżisti wkoll. Mill-livell ta' DNA, forsi biex nifhmu ftit forsi n-nies li semgħu, inti għandek DNA għandek dawn famużi erbatri, ATCG, kif semmejna l-ewwel, dawn l-erbatri jinstemaw sempliċi, però f'persuna f'ċellula waħda inti għandek 3 biljun par ta' DNA. U nisma' mulin minn 30 triljun ċellula. Ġifier tista' tagħmel il-matematika, ġifier DNA hemm ħafna. Dan huwa kontinwament ħaj jinbidel, ġifier inti iċ-ċelluli jiddividu u d-DNA jrid jirreplika u jiddiviedi. Xi minn daqqiet isiru waqt li inti bħalma inti tagħmel photocopies. Sewwa, imma fotokopja tagħmel images para. Jekk inti qed tqabbad lil xi ħadd jittajpja, hemm ċans li xi kultant isir żball. Issek li żball indu ngħid bih tafas backspace u tbidlu. Jekk li żball ma biddiltux, dak ħajbqa' hemmhekk. Issek baqa' hemmhekk, iċ-ċans li inti tagħmel copy paste. Li żball ħajbqa' dejjem hemm. Issa għalhekk il-ġisem meta jikber, jixxieħ u jinbidel, għax iktar ma jgħaddi żmien minn fuqu, mhux ibniedem biss anke l-annimali, l-aging, inti għandek akkumulazzjoni ta' żbalji fid-DNA li l-ġisem mhux kapaċi jarafhom, jagħmel backspace u jkorreġihom, inti kollok akkumulazzjoni tagħhom, jew xi minn daqqiet jibdew jinħolqu il-problemi jew red flags. Dawn l-iżbalji, inti ġifieri id-DNA uman kieku kellek tħares lejh bħala 100%, 100%, mela 100% dak li jsejjaħ il-ġinom. 3% minnu biss hemm genes. Genes mhux il-libsu. Genes huma they code minn għandu għajnejh blu, ħodor, twil jew qasir, il-kulur tal-ġilda, whatever. Dak huma il-genes, li genes ġifieri id-DNA
joħloq proteina. 3% mid DNA biss huwa hekk. 97% huwa non-coding, memx genes, huwa dak li sejjaħ dark genome jew nkella junk DNA kien jidulu qabel. Reproductive cell. Reproductive cell għandhom il-ġenetika tagħhom. Għalija. Inti għalhekk persuna huwa set u combination ta' 46 chromosomes. Fil-reproductive cell inti għandek 23 u 23. Ħalla meta jiltaqgħu fl-imkien inti jifforma persuna with a full complement of DNA. Ġifieri għalhekk tħares kemm tħares dejjem tinżel dejjem fil-level tad-DNA. Ġifieri dawn meta jintaqgħu, ġifieri 23 mantlhom u 23 mant il-missier kif? Ekku. U ġifieri kif jintaqgħu jiġu 46. Eżatt. Ekku, dak huwa kif tabattejt. Allura kif ma neħdux 46 eżempju 46? Ma badak li stramba. Xi ġifieri? Għax inti tagħti n-nofs mingħand l-omm, n-nofs mingħand Għax aħna bħala nies, bħala persuni, aħna prodott nofs tal-omm u nofs tal-missier li jifforma bniedem autentiku. Sa ġieli jkun hemm kundizzjonijiet li mhumiex komuni, frekwenti jew tas-soltu, u meta jkun hemm żbalji jew xi ħaġa ma ssirx kif issir frekwentament, hemmhekk fejn jinħolqu kundizzjonijiet differenti. Pal pereżempju għandek trisomies, le? Fejn għandek extra chromosome. Extra chromosome jirriżulta fid-Down syndrome u hekk. Ekku, dik hija xi ħaġa fejn inti qed chromosome or DNA level, inti għandek xi ħaġa li ma ssibix frekwentament fil-maġġoranza tan-nies. So inti dik l-extra u xi kultant ġieli jkun hemm nuqqas ta' chromosomes ukoll inti jkollu jew chromosome addition jew chromosome deletions ukoll. Ejja. U inti jekk inti għandek meta jkun hemm deletion. Ukoll. Jekk inti żżomm f'moħħok hux vera illi d-DNA fih għandek il-genes u l-genes jagħmlu x-xogħol. Ġifieri jagħmlu ċertu pathways, jagħmlu ċertu xogħol biex inti toħloq l-enerġija jew tikkonsma l-ikel. Jekk inti naqqart jew neħħejt xi affarijiet minn dawn l-affarijiet fundamentali, inti il-bniedem ħadd biddillu ħajtu jew ħadd biddel kif jiffunzjona, kif jaħdem. Kemm għandna mid-DNA minn affarijiet minn ħolqien madwarna. Ejju, mela. Sejna m'iniex espert, però bli naf jiena, bli qrajt, bli studjajt, u anke bħala komunità ta' xjentisti, ġoħna id-DNA tħares fejn tħares. Jekkux in-nies li nafu aħna, jekkux l-annimali, kull tip ta' annimal, kelb, qattus, asfur, insett, u anke jekk tinżel fil-livell ta' unicellular, ġifieri il-ħmira, il-yeast, jew nkella l-mikrobi, il-bakterja. Id-DNA fihom huma dejjem l-istess erbajtri, dejjem. Id-DNA aħna nemmnu bħala teorija, bħala evoluzzjoni li aħna ħriġna minn ċellula waħda, mhux vera qed nitkellmu fuq miljuni ta' snin ilu. U meta inti għandek l-evoluzzjoni li inti matul iż-żmien iċ-ċelluli dejjem jinbidlu u jsiru iktar komplessi. Issa għalfejn jisiru iktar komplessi u għalfejn l-evoluzzjoni u għalfejn it-tibdil, naħsbina id-definizzjoni jew nkella l-ispjegazzjoni eżatta ħadd ma jafa, però li l-origini, the origin ġej minn wieħed dika naslu nifmuha. Aħna bħala nies qegħdin branċ wieħed fin-naħa tal-annimali, eukaryotes jew eukaryota. Ġifieri bħalna għandek l-annimali l-oħra kollha. Hemm ukoll li forsi ftit nies jafu li aħna fina jew kella ċ-ċelluli tal-annimali u inkluż in-nies. Ġo ċ-ċelluli tagħna hemm remnants tal-mikrobi. Inti dik hemm organell li sejjaħ mitochondria. U l-mitochondria hija il-powerhouse, il-power station taċ-ċelluli. Il-mitochondria għandha d-DNA tagħha. Ġoħna jekk ċellula
daw li semmejna 30 triljun ċellula, għandhom id-DNA tagħhom il-ġinom u 3 billion DNA base pairs. Ġo ċellula hemm il-mitokondria u għandha d-DNA tagħha li huwa circular, huwa tont. U kieku kellek diġà nafu meta inti tħares liħdek id-DNA u taqrah u tifmu huwa simili esaġerat bħal huwa d-DNA tal-mikrobi. Mela aħna nemnu li kien hemm teorija u ġvera fejn il-mitokondria kienet bħal mikrobi. Iċ-ċelluli li huma ikbar li ma kinux daqshekk forsi effiċenti biex joħolqu l-enerġija, daw iltaqgħu mal-mikrobu mal-mitokondria u kien għandek a form of a symbiotic relationship fejn iċ-ċellula l-kbira kielet jew ħakmet l-mitokondria. Allora il-mitokondria peress li hija żgħira sabet refuġju fiċ-ċellula l-kbira, għabek qatt ma tista' tiġi attakkata, mhux vera. U bħala kif tabad bħala ringrazzjament jew bħala paripassu, il-mitokondria tagħti l-enerġija liċ-ċellula. Interessanti. Għadik hija symbiotic relationship. Stramba, kif jirnexxiela taħdem il-ħaġa. Ekku. Fil-fatt anke meta tħares lejn fil-livell ta' tħares kemm tħares hemm dak li sejħu ribosomes. Ribosomes huma sub-unit an organell, ġifieri fejn inti ir-ribosome jaqbadlek l-RNA biex minnu joħloq il-proteina. Ir-ribosomes li ssib fil-mitokondria bħala units huma l-istess eżatt bħal tal-mikrobi, bħal bakterja. Inti batt id-DNA barra minn din id-dinja. Ekko, dan huwa it-topic li ridna tħattu fuq. Iva, mela jiena ġifieri minix l-ewwel persuna li ħsibt u ddiżinjajna esperimenti li batnihom fl-ispazju lura, ġifieri qabli anke fi żmien sittinijiet u sebgħinijiet saħan sitra telgħu in-nies fuq l-qamar għal min irid jemmen. Ġifieri aħna nafu għax nafu. Ekku. Hemm forsijiet li l-stadiums ta' Hollywood u la ħadmu ħafna dak iż-żminijiet. Imma dak suġġett ieħor. Ġifieri l-esperimenti ilhom jitilgħu għal ħafna raġunijiet. Primarjament inti għandek jew literalment fundamental quest of knowledge. Ġvinti trid tifhem xi ħaġa illi qatt mhix mifhuma daqshekk 100%, mhux hekk din hija xi ħaġa li ammont ta' nies, speċjalment xjentisti, ġinti xjentisti għalhekk iħobbu jsaqsu ħafna. Inti toħloq mistoqsija jew għandek mistoqsija, you have a research question, u inti trid tiddiżinja ammont esperimenti biex twiġibha. With all means necessary, le? Min jifforma team, min jifforma gruppu, min jikollabora ma' ħadd ieħor. Mela, fundamentally, inti peress li fl-ispazju huwa barra mid-dinja. Zero gravity, imma gravity, mela iċ-ċelluli ħajjaġixxu kompletament differenti. Jien nista' ngħidlek minn hawn illi in-nies, ħankellmu fuq in-nies. Jekk in-nies jitilgħu fl-ispazju, kif fil-fatt hemm l-Space Station, mhux hekk? Dana inbena fis-sena kien li inbena ma fis-sena 2000 kien qisu commission diġà ilu 20 sena u fuqhom idur madwar id-dinja. L-Space Station huwa kbir daqs football stadium. Ġiesi qed tara stadium tal-futbol barra mid-dinja u jdur madwara. Dan ġifieri f'ċertu ma nafx il-ħinijiet, imma mill-internet minn Facebook jew tista' tara il-ħinijiet tkun għaddejja. U tkun taf eżatt kien f'għaddej. Jekk persuna jieqaf u jħares lejn is-sema, hopefully jkun post fejn huwa mudlam għax bidwa ma tistax taraħ. U tara għaddej, inti taf eżatt minn fejn għaddej. Hemm l-Space Station internazzjonali, hemm Space Station Ċiniż, Tiangong, u hemm ħafna satelliti oħrajn, ġifieri hemm ħafna oġġetti. Eluf. Però l-Space Station peress li huwa kbir ħafna, jirrifletti ħafna u jkun jidher vera kif taqbad tgħid differenti mis-satelliti oħrajn. Persuna abbord l-Space Station ma jistax iqatta aktar minn sena fuq, ma jistax, għax il-ġisem jikrolla, jitkisser, jitfarrak. Id-dem jisir anemiku. Għax tant kemm jitkissru ċelluli ħomor, tant kemm id-dem jizvinta, iktar milli jiġi prodott. Mela għandek anemija profonda. Għandek wasting tal-muskoli, ġifir il-muscles jibdew jinxfu u jiċkienu.
L-Adam jibda wkoll jitmermer. Il-vista tibda titlaq, fat ħafna mill-astronauti meta jiġu lura ikollhom bżonn jew korrezzjoni fil-vista jew kella jrid ikollhom nuċċali tal-vista. Ma jibqgħux jaraw kif kien jaraw qabel. Forsi xi kollhom inqas dawl. Lex inti għandek bil-microgravity il-fluids interni huma kollha meta għandek pressjoni li tiżdied f'lajn. U anke ġi l-organi tal-bniedem ma jibqgħux l-istess forma u sura kif qegħdin fid-dinja. Kif kellek taħseb ftit il-bniedem huwa vera maħluq biex jgħix fid-dinja, mhux biex joħroġ barra minn hawnhekk. Ma titqis dejjem li inti l-bniedem ara kemm kellhom jgħaddu eluf u miljun ta' snin biex aħna għandna s-sura li għandna mhux hekk. Il-bniedem vera adatta għad-dinja kif nafu biha llum. Jista' jkun forsi l-qudiem nivventaw xi ħaġa fejn noħolqu gravità. Iva. Hemm diġà xi ħaġa li. Fil-fatt hemm ħafna studji biex inti qabel xejn inti waħda sewwa xem ħafna, waħda mill-wedjiet ta' space science, space exploration, anka jiena nemmen fija, inti il-bniedem irid jitlaq barra mid-dinja biex inti jekk inti għandek mela huwa previst, mela aħna bħala dinja li la teżisti 4.5 biljuni, 4.6. Aħna diġà qegħdin halfway through id-dinja meta format u kemm baqala biex tispiċċa. Ġifieri 4 biljuni jew 5 biljuni ta' snin oħra, id-dinja tkun qiegħda f'post kompletament inabitabbli fejn ix-xemx ħad tkun kważi belat. Eżatt. Mela aħna qegħdin f'nofsa il-biċċa xogħol. Issa tgħidli kemm inti jew sħabek prosentużi mela tridu toħorġu mid-dinja biex sakemm ma nkisrux qabel. Fil-fatt dik hija aħna ngħidu li f'temp ta' mijiet jew 1000 sena oħra min jaf kif qed inkunu. Jiġifieri in-nies kapaċi nkunu kaġun li mhijiex xi ħaġa impossibbli din, inkunu kaġun illi innaqsu drastikament il-popolazzjoni jew l-umana kif nafu aħna. Mhix impossibbli. Il-bniedem il-parassita tad-dinja. Ekku. Allura d-dinja kapaċi ssib modi istess kif terġa' kif laqbad tgħid. Tirreġenera. Allura li kont ġej għall-punt jiena bħala persuna li nistudja u naħdem fl-ambjent ta' DNA u ġenetika u li nemmen ġifieri id-DNA u n-nies u life form, ġifieri life in its broadest term. Jiena nemmen li għandha bżonn tkun preservata u li toħroġ lil mid-dinja biex inti life form toħroġ barra mid-dinja tmur lejn il-qamar, Mars, lejn l-qamura ta' Saturn u Jupiter. Irridu nsibu xi ħaġa li jew li ma tagħmilx sens għax il-bniedem ħin kollu jiġieled bejnietu, jiġifieri jekk taħloq spaceship biex timxi u tmur x'imkien ieħor u ħadd iħu tul ta' żmien jaf ma tasax għax il-bniedem jiġieled ma' xulxin. Ekku. U tipo tkun falliment kbir żgur. Issa għalhekk dal-ħafna jgħidu dal-ħafna flejjes enormi ta' biljuni. Qabel xejn ġifieri il-flejjes li ntefqu bħalissa fl-ambjent tal-ispazju rockets mhuma xejn ħlejn flejjes li jintefqu propju fuq il-gwerer. Mela. Triljuni ta' flus biex toħloq apparatu makkinarju biex toqtol lin-nies. Lockheed Martin palissa ta' fejn din l-stocks tiegħu tagħhom. Min jafu, Mola s-sema. Qed jagħtu lill-Ukrajina. L-Ukrajina u Russja ġiex naħat biex jaxxaqa. Ekku, inti għandek fuq dak il-punt inti għandek big business. Flejjes kbar. Mhix xi ħaġa li din jiena nidħol fiha jew li toġobni, anzi pjuttost I detest it. Jiena bħala persuna li naħdem u nifhem hekk life science, u ġifieri health science. Ġifieri gwerer jew li taħsad il-ħajja ta' ħadd ieħor għal xejn b'xejn jew inkella qed taħsadha b'mod metikolus apposta, dik hija l-oppost tiegħi huwa l-yin yang sewwa. Jien naraħħa bla sens. Fis-sena 2023 għadna t-nġildu immaġinanti kun hemm l-aljeni minn hemmhekk jgħidu daw x-xalini x'nu ma jagħmlu jġildu bejniethom. Min jgħid forsi dan huwa kollu instigat minn barra. Le li ċajtaw. Ma naħsibx għax ma naħsibx ħanilek għaxiex għax kull fejn ikun hemm konflitt jidhru u jitfu l-armamenti.
Ekku. Jiġifieri ma naħsibx li huma evil. Ħanejdu. Ma nkomplu fuq id-DNA. Ekku. Eħe. U l-ewwel biex ma niddevjax wies, inti semmejt ukoll fuq l-inġinerija u nanotechnology. Din teżisti ġifieri aħna u xjentisti fil-laboratorji mela aħna attrezzati biex kif forsi fimt nitlu fil-livell ta' DNA biex naqraw id-DNA. Edin fil-livell ukoll, anka fil-livell ġifieri ta' mediċina u biex tfejja in-nies. Se biex niftijem sew din xi ħaġa applikabbli għal kulħadd għax hija xi ħaġa għada infancy, ġifieri għada bidu. Però fejn hemm żbalji jew mutations fid-DNA illum il-ġurnata qabel konna fil-laboratorju li nistgħu nidħlu fiċ-ċelluli u nbidlu d-DNA, jiġri tneħħi il-ħażin u tdaħħal it-tajjeb. Tikkorreġih. Dik hemm għodda bl-Ingliż ħanidu li semma bl-Ingliż jissemma CRISPR-Cas technology. Dana żewġ minn nies għadhom kif rebħu l-Premju Nobel tiegħu mhux dis-sena ilu. Din hija għodda li tinsab primarjament ġol mikrobi. Jiġifieri il-CRISPR-Cas tool and system tinsab fil-mikrobi fil-bakterja u hija għodda li jużawha kontra l-viruses. X'inti kif għandek viruses li jinfettaw in-nies, għandek viruses li jinfettaw il-mikrobi. U l-mikrobi ma jeħdux gost. Allura il-mikrobi għandhom għodda biex kif il-virus jattakkom u jinjetta DNA fihom, mela il-virus x'jagħmel? Il-virus jinjetta DNA biex hu jieħu over u jirreplika 1000 kopja tiegħu. Sewwa hekk jaħdem il-virus anka fina. Il-mikrobi jekk jirnexxielhom jindunaw bil-biċċa xogħol u kif injetta id-DNA tiegħu il-virus għandhom l-għodda biex iqasqsu u jqaċtu l-DNA tal-virus. U meta jagħmlu hekk jirnexxielhom ikampaw u jisalvaw. Oġġett ħaj ġifieri. Let's go. Il-virus mhuwiex bħal ċelluli kif nafu aħna il-mikrobi u ċelluli tan-nies. Il-virus huwa ħaj u jaħdem meta jinfetta. Sakemm qiegħed kwiet x'imkien fir-rokna jew fil-freezer ta' xi ħadd, mhux kapaċi jiddividi, biex jikber u jiddividi irid bil-fors jinfetta mikrobi jew ċelluli oħrajn. Irid ikollok low immune system. X'inhu huwa? Irid ikollok low immune system biex jaħdem. Ukoll. Ekku, ġivinti jekk inti ovvjament dvarja persuna jista' jkun f'saħħtu ħafna. U xorta jista' jkun jekk inti iltqajt ma' virus pjuttost b'saħħtu jew oħxon jew qawwi, jista' mhux ikollok l-immune system b'saħħitha għax jista' jkun li itik challenge. Imma iva, jekk l-immune system ta' persuna hija dgħajfa, hija baxxa, għandek riskju ħafna ikbar illi virus wieħed jew iktar jieħdu over, jinfettaw. Għalhekk inti meta nies li jkunu immunocompromised jew l-immunità hija baxxa, għalhekk għandu bżonn ikun hemm il-prudenza li inti jkollok anke fl-ambjent tal-isptar u ġvera the correct hand hygiene li forsi użu ta' maskra. Din hija xi ħaġa qabel iż-żmien il-COVID m'għandux jasam il-COVID xejn. Meta inti għandek nies li m'għandhomx immunity, in-nies li jmorru ħdejhom dawn irid ikunu nies li jipproteġu huma u qegħdin jipproteġu il-persuna li qegħdin jaraw qudiemhom. Interessanti. Ġifieri li kont ħansemmi qabel ma ninsa, wasalna f'punt fejn nies illi għandhom ċertu mart jew kundizzjonijiet ġenetiċi li qiegħda fid-DNA tagħhom minħabba żball jew spelling mistake jew misprint fid-DNA, illum qegħdin f'punt fejn jieħdu d-DNA ta' dawk in-nies, nimmanipulaw jew nikkoreġu dak id-difett u nerġgħu nagħtu ċ-ċelluli lura lill-pazjent. U jerġa' jibda jagħmel fotocopies tajbin. Daqshekku. Di xi ħaġa ġifieri min ifittex fuqha. Tfittex fuq gene therapy, l-iktar mart klassiku li qegħdin ifittxu fuq bħalissa li huwa ġifieri qiegħda ssir bħalissa huwa l-mart tad-demm inserta bħal huwa s-sickle cell u tal-assimja. Dan hemm proġetti enormi kbar fl-Ewropa u barra mill-Ewropa, illi peress illi ilna 20 ta' snin nafu eżatt fejn hu l-iżball, qed nitkellem fuq 20-30 sena.
Allura inti ir-riċerka dejjem tattakka, dejjem tiffoka fuq fejn hu dak l-iżball u kif tipprova tbidlu. Fl-aħħar wara 20-30 sena kemm domna, imma wasalna vera viċin biex tkun xi ħaġa illi tfejjaq tikkura dak li jkun. Din hija l-famuża l-weda ta' gene therapy. Għadna bidu ħafna, imma ġifieri kif aħna naraw l-iżviluppi fil-kamp tal-inġinerija u fil-kamp tal-AI, fil-kamp tal-mediċina u tal-ġenetika, dan iż-żmien huwa żmien interessanti u eċitanti illi naraw daw l-iżviluppi. Bħalissa vera inkredibbli l-affarijiet li tiġru. Jgħadġu xi movie. Ekku. Xi riżultati kellkom, Joseph? Iva, li batna. Mela mill-aspett tagħna ix-xogħol li batna fil-Space Station minn hemmhekk bdiet. Aħna batna 3 darbiet, ġil-ewwel li batna kien fis-sena 2021. Dawn huma kampjuni jew tessuti minn pazjenti li jbatu bid-diabete u li kollhom il-feriti jew ulċeri fis-saqajn. Mela, feriti u ulċeri tas-saqajn sfortunatament huma prone li jkunu infettati bil-mikrobi. Inti mikrobi jinsabu kull imkien, inkluż fuq il-ġilda tagħna, issek inti għandek ferita sewwa, il-mikrobi li jinsabu fuq il-ġilda għandhom ċans ikbar li jitlu ġewwa, li jitlu fid-dem, jew inkella saħansitra jmissu mal-għadam. Jekk tkun gravi ħafna, dawn in-nies għalhekk ġieli jkollhom bżonn operazzjoni biex tneħħi s-suba jew is-sieħ, jekk tkun gravi. U x'inhi l-problema? Il-problema hi x'wieħed jistaqsi imma għalfejn tiġi gravitant lin-nies iridu jneħħu s-swaba u s-sieq għala. Il-problema tkun li il-mikrobi m'għandniex biex noqtluhom, m'hemmx mediċina li lesta teradikom bħal antibiotics. Għax dawn ikunu mikrobi illi over time jiġu resistenti għal mediċina. Issa, il-fatt li aħna nafu bija din, nafu l-mikrobi huma resistenti, nafu wkoll kollegi tagħna ġewwa l-Amerika u studji riċenti, u bagħad batna x-xogħol tagħna. Il-mikrobi fl-ambjent tal-ispazju irrispettivament mill-mediċini u mill-antibiotics, meta dawn iqattaw ammont ta' żmien fl-ispazju, fl-Space Station, u tħares li ġenetika tagħhom, tara li żviluppaw ċertu mutations u DNA changes u jkunu resistenti għal mediċini. Iġifieri l-ambjent tal-ispazju ġalhom jadattaw għall-ambjent ostili jew ħarx u ġew b'tali mod li huma drug resistant jew taf kif antibiotic resistant li mhix xi ħaġa sabiħa. Però antibiotic resistant jiġifieri bħal meta jien biex il-penicillin u kważi kull mediċina oħra. Dik xi ħaġa oħra mbagħad, dik hija l-farmakoġenetika. Ġekk inti bħala persuna u nies oħrajn l-antibiotics ma jaqbilx magħhom, dik hija xi ħaġa oħra. Dika inti għandek ċertu framework ta' DNA u genetic makeup illi ċertu mediċini, ċertu drugs ma jaqblux miegħek. 90%. Li qed nitkellem fuq għajjina, però fuq tad-diabete dik hija antimicrobial resistance. Fejn inti il-mikrobi fil-li kienu suscettibbli li jmutu bil-mediċina. U fil-li by time jew għax tant kemm tajthom antibiotics. U drawh. Eżatt. Allura jiżviluppaw modi kif il-drug, il-mediċina min-naħa tidħol u min-naħa jippumpjaw għal barra. Hekk ġifieri they pump it out. Jew kellha jkollhom pereżempju cell wall, jew kellha jirabbu ċertu oxra li l-antibiotic ma jaħdimx fuq. Ma jistax dik il-mediċina tiħħajpja b'xi ħaġa li titriggerja l-antibiotics biex joħorġu. Allura titlef ħafna antibodies. Allura di li għadek kif semmejt inti, bl-istudji li għamilna aħna u qegħdin nikkonkludu u anke nies oħrajn, meta inti qed tistudja l-istess mikrobu fl-ambjent tad-dinja li ilu jikber għal dawn l-20 ta' snin. U anke nafu bejn wieħed u ieħor il-mod ta' kif jadatta, kif jinbidel, għalfejn jiġġieled kontra l-antibiotics. U f'daqqa waħda issa għandna informazzjoni ġdida. Ġda mikrobu ma żidnilux antibiotics jew mediċini, batnieh fl-ambjent tal-ispazju u rajna kif jadatta, jaġixxi, jikber. Hemm dawk li jmutu u dawk li le, hemm dawk li kibru iktar mill-esperimenti li batna aħna. Ir-radioattività taffettwa. Taffettwa. Għax radioattività primarjament toħloq breakages
Fid-DNA inti tkissru jew tiftħu bir-radiation. Imma ġifieri tkissru tal-minaħal kollox, Jekk tqatta żmien twil ħafna tista' tkissru kważi għal kollox, però ġeneralment inti għandek il-pulses. Allura dik hija biżżejjed biex toħloq żbalji u difetti fid-DNA. Ġeneralment ikollok korrezzjoni li terġa' tifforma normali, imma iktar ma tibbombardja, iktar iżżid iċ-chances tal-spelling mistakes. Allura il-korrezzjoni ssir imma ssir b'difett, bi-spelling mistake. U m'hemmx ċans li jaddatta d-DNA għal-radioattività. Impossibbli. Mhux impossibbli le. Għandek mikrobi. Daw mhux mikrobi li ssibhom jew nitkellmu fuqhom frekwenti. Hemm mikrobu partikolari pereżempju, Radiodurans Deinococcus. U dan il-mikrobu huwa reżistenti għal 5000 grays ta' radiation activity. Iġifiri 5000 hija xi ħaġa li qas issiba fid-dinja kważi. Per dan il-mikrobu ittieħ kemm ittieħ radjazzjoni jibqa' ħaj. Dan issibu ħafna fis-swamps u f'marshland, speċjalment l-Amerika u Florida u anke postijiet oħrajn. Dan iġifieri issibu f'postijiet. Daw jissejħu extremophiles. Extremophiles huma bakterja jew life form li jeżistu fl-estremitajiet tad-dinja. Hemm mikrobi oħrajn pereżempju jinsabu viċini tal-hot springs jew fejn il-vulkan. Daw iktar ma dik temperatura għolja, iktar issibhom hemm. Dawk il-krebs taħt il-baħar fejn vulkan. Iva wkoll. Ma nafx ħafna fuqhom ma iva, dawn huma l-extremophiles. Għaw wieħed jistaqsi interessanti immens. Melek inti allura issib ħajja in the extreme environments of Earth. Merek barra mid-dinja ukoll hemm dak li hekk imsejħa extreme environments jekk il-qamar jew Mars jew postijiet oħra. Ewropa. Mela allura, Ewropa interessanti nistgħu nitkellmu fuqu. Mela allura mhuwiex impossibbli li l-ħajja ssib hemm ukoll. Mhux qed ngħid li sibnija biċ-ċert jew rajnija, imma mhux impossibbli. Ewropa huwa l-famuż qamar li huwa miksi silġ imma taħtu huwa mimli ibħra, oċeani, ilma. Għandu kor ukoll. Interessanti dik, yes. Iġu dawn huma omura u satelliti u pjaneti. U m'għandhomx bżonn photosynthesis. Bħal ħolqien kollu li hawnhekk fid-dinja. Fid-dinja hemm ħajja f'qiegħ il-baħar. Dik 1%. Illi ir-raġġi tax-xemx ma jintlaħqux u hemm il-ħajja. Hemm. Allora din hija x-xjenza, x-xjenza tal-ħajja. Dik il-ħuta jisa tant kemm sewda, tabżorbja id-dawl. Iva. Dika vera interessanti, ġifieri kemna ħutek. Jista' jkun hemm xi ħaġa mhux avvanzata, evoluta fuq dik il-pjaneta. Allura inti iċ-challenge hija waħda kif taqbad tgħid fiżika għax inti biex inti tiżviluppa ir-rockets u l-fuel u l-space flights u l-flus li ħorġu. In-nies li ma jemmnux li jżommu ktura milli tagħmilha. Biex inti tmur u tagħmel l-esperimenti fuq il-qamar, fuq Mars, fuq Titan, hija challenging ħafna u hija demanding ħafna. Imma issir. Bdew bdejna nitkellmu. U saqsejtek jekk taħsib jekkux terraforming jew palm sperry. Iva. Jien naħseb it-tnejn huma it-tnejn isiru. Terraforming li qed terġa' tbiddel l-ambjent biex iġibu viċin ta' kif kienet id-dinja. Aħna nħarsu lejn il-qamar dejjem ħajibqa' skużani. Ħajibqa' dejjem ambjent ta' desert. Ostili. U ħajkun forma ta' springboard. Ġinti minn fuq il-qamar fejn inti għandek ammont kbir ta' areas fejn hemm silġ u ilma, dik nafuha. U dak l-ilma huwa interessanti biex inti tużah u tipproduċi l-fuel minnu.
Anti il-qamar jintuża bħala springboard biex tmur fil-postijiet li jmiss. L-iktar pjaneta ġvera ek eċitanti u interessanti hija Mars. Mars tissemma ħafna, anka forsi minħabba SpaceX illi it-tir tagħhom li jmorru joħolqu bombardjaw bil-nukleari. Bombardjaw, inti kinti ma tittar minn fejn ġejja din, x'inti għandek Mars, miljuni ta' snin ilu. Kien hemm il-ħajja. Kien hemm il-ħajja jew inkella aħna nafu biċ-ċert li kien hemm lakes, kien hemm il-baħar. U kien hemm ġifieri saħħan sitra jisom xmara ħanejtek fejn jiffurmaw ċertu strutturi. Dawn jidhru llum il-ġurnata, ġillum il-ġurnata minn titħares bit-teleskopi jew inkella bl-orbiters li hemm madwar Mars. Jew bir-rovers li marru fuq Mars li hemm 3-4 issa. U anke hemm helikopter żgħir li jimsejjaħ Ingenuity. Tana l-ammont ta' ritratti u data li toħroġ minnu huwa inkredibbli. U jidher biċ-ċar li kien hemm dat-tip ta' ibħra u xmara li kienu għaddej minn hemmhekk. Għadhom qatt ma sabu definitivament fossils ħanejtek, ġifieri traċċa biċ-ċert li kien hemm life form. Però waħda mill-anijiet u l-oġġettivi tagħhom dawk ir-rovers huwa għalhekk biex ifittxu for past life. Dik waħda. Panspermia xi oħra, panspermia hija l-idea illi l-ħajja fuq id-dinja ġiet minn barra. Minn barra, minn kometi. Mhijiex impossibbli u tgħidala għax għadu reċenti ħafna għadu kif irċivejna fid-dinja rċivejna materjal minn asteroid illi l-Amerikani batu missjoni 4 snin ilu ġdida sentej sejra u sentej ġejja lura. Bħalhom għamlu l-istess il-Ġapan u kien hemm ukoll proġetti ġifieri mill-inqas kien hemm żewġ asteroidi żgur, possibilment 3. Jiġifieri li naraw mhix x'numa magħmulin daw l-asteroids u x'fihom illum il-ġurnata nafu x'hemm. U nafu illi ċertu building blocks tad-DNA jew inkella amino acids jew organic chemicals jew molecules jinsabu fuqhom. Ilma hemm ukoll fuq dawn l-asteroidi. Iġik inti din l-idea li ċertu building blocks organiċi inkluż l-ilma li dawn inġibu barra mid-dinja u ħabtu fid-dinja mhijiex xi ħaġa li persuna jista' jinnega kompletament. Ma tistax turija jew tippruva għax mhix xi ħaġa illi tista' tasal għalija f'konklużjoni malajr. Imma aħna qed nitkellmu fuq asteroids u kometi li qegħdin fis-sistema solari tagħna. Jista' jkun li daw li semmejna huma fis-sistema solari tagħna. Ma xi interstellar. Oskur, jista' jkun ukoll. Jista' jkun anki pereżempju, jista' jkun li d-DNA jekk tiġi xi ħaġa interstellar. Jista' jkun id-DNA ta' dak il-post ikun isotopes differenti u differenti għall-aħħar. Definitivament. Fat aħna biased meta nsemmu id-DNA u l-ATCG u jemmu aħna id-DNA huwa kompletament maħdum u magħmul biex nifmuh kif qed jiġri fuq din id-dinja. Jiġifieri jekk life form f'post ieħor hija maħluqa u ddiżinjata li hija silicon based pereżempju jew hija magħmuli minn elementi oħrajn. Mhijiex impossibbli. Jiġifieri li aħna nħarsu lejn id-DNA f'postijiet barra mid-dinja huwa tajjeb huwa sew, imma mhuwiex neċessarjament 100% comprehensive. Inti allura il-kelma żatta hi you look for intelligent signs of life. Mhux hekk. Fimta? Ma tistax tħares lejn ħajja jew DNA kif nafu aħna? Annimal, bniedem, insett. Mekk ikollok jinnaf, jekk ikollok ngħidu ħobs. Għatajt biċċa ħobs u ħallejt il-frak, jekk ikollok il-frak hemm xi ħaġa. Ekku. Ġifieri. Ekku. Dik l-idea li. U di interessanti, u inti għandek entitajiet enormi, aġenziji kbar enormi illi jinvestu flus u l-infrastruttura biex ifittxu u jħarsu lejn intelligent signs of life. Iġi wieħed jitbissem, wieħed jitħaq, imma inti għandek ġifieri fej għal żmien twil dik kienet xi ħaġa put on the side illi n-nies biss jitkellmu fuqha u l-aġenziji jżommu kollox on the side mistur u sigrit. Imma dal-aħħar din naraw kif ċertu affarijiet qegħdin
jinfetħu, qegħdin jitkellmu iktar fuqhom. Huwa vera, huwa kif taqbattejt, jammettux vera illi hemm ċertu fenomeni Inspjegabbli. li huma inspjegabbli. U maqbudin fuq il-kamera u sensors. Jiġifieri dawn nafu bihom u allura hemm ċertu xogħol ħanejtek li jrid isir biex tifhimhom aħjar. Bħala xjenzjati tkunu tidu il-prova. Ekku, 100%. 100%. Sa jekkux l-oġġett sieħ. Jew farka u kol bizzejiet. Ekku, inti dejjem għandek ix-xjenza u xjentisti inti taħdem l-ipotezi. X'inti toħloq mistoqsija u toħloq ipotezi, ġifieri jekk jiena insib din il-kimika mela hemm ħajja. Jekk jiena insib dawn it-tip ta' figuri u data mela hemmhekk hemm oġġett illi jimxi b'tant speed. Jekk inti allura ma ssibx dik id-data, jekk inti allura ma ssibx dak ir-riżultat, mela mbagħad taċċetta l-ipotezi l-oħra li dik ma teżistix jew dik ma jistax ikun. Inti dejjem taħdem by elimination jew by exclusion. Fimta? Jekk inti trid tipprova dak li qed tgħid, you have to prove. Proof, eżatt. Sa jekk ngħidu li kollega tiegħek f'Stanford, ngħidu hekk. Għandu exotic material u exotic biologics. U issa l-bieraħ, insomma, l-bieraħ kien fuq il-kongress, ma nafx rajtux. Ma rajtx, ma segwitx fil-dettalju. Il-kongress u xi ħadd fin closed ġifieri u xi ħadd ħaret ratta xi ħaġa u tafaħħa fuq Twitter issa waqqawha. Jidher li għandu xi materjal Gary Nolan. Li hum vera interessanti. Jien naħseb materjal interessanti illi mhux neċessarjament nifmu kif jaħdem. Għandek sew materjal illi jittella u jinġib mid-dinja tagħna stess. Xaħ id-dinja tagħna stess għad baqa' postijiet u affarijiet li għadna ma nifhmuhomx. U bad speċjalment materjali li jinġib minn barra. Ma ninsewx illi f'postijiet bħal l-Antarktika fejn inti għandek kull imkien silġ u abjad biss. U f'daqqa waħda tara ġebla sewda jew kważi sewda f'nofs l-Antarktika. Ma inti taf li dik hija xi forma ta' meteorite jew oġġett illi nġib minn x'imkien ieħor. Ovvja. L-istess argument jott ukoll fid-deżerti l-kbar tal-Afrika u postijiet oħra fl-Amerika. Inti għandek desert, għandek kullimkien kannella jew oranġo, desert biss. U f'daqqa waħda tara ġebla kbira jew modest size. Ma dik inti taf li nġibet minn barra d-dinja. U dafat ma tinti daw ifittxuhom u jieħduhom għat-testjar, tinduna li inti għandek ċertu elements u materjal illi huwa materjal u elementi li nafu bihom mid-din id-dinja, però forsi jkunu ikkonċentrati f'ċertu elements, jekkux ħadid, jekkux ċertu minerali oħrajn. Ma dak huwa materjal illi jiġi studjat fl-universitajiet u f'ċentri ta' riċerka. Mhux impossibbli li nies akademiċi, jew anke mhux akademiċi illi jakkwistaw u jkollhom aċċess għal materjal ukoll, imma x'toħroġ minnu, x'dettall toħroġ li jista' jispjega xi affarijiet jew xi fenomeni jew xi affarijiet mhux tas-soltu għadu mhuwiex ċar jew għadu mhuwiex spjegabbli b'lingwa li niftehmu aħna. Skont Gary Nolan, fl-ispazju ħassib l-istess isotopes li huma jkunu il-problema li jkun hemm differenti jvarjaw kemm ikunu puri u hekk. Ekku. Issa konċentrazzjonijiet. X'inhi? Il-konċentrazzjonijiet forsi. Issa mill-lider il-materjal li għandu x'ismu Gary Nolan huwa 98% bismuth jew bismuth kif tgħidha u 2% zinc. Okay. Mbagħad għandu materjal ieħor li huwa magnesium to the highest level jgħidlek imħallat b'xi ħaġa oħra biex ma jisplodix. Right. Imma ma jagħmlux sens li bniedem jagħmilha. Jiġifieri daw magħmulin
għal xi ħaġa speċifika u x'aktarx ġo zero gravity. Ma ektar li jkunu ġejjin minn barra. Pa speċi forsi jista' jkun jinnaf fejn nħadmu dal-materjal. Il-laboratorju u ċ-ċentri. Jew nkella jinnaf dal-materjal jinstab interstellar minn x'imkien ieħor. U l-isotopes ikunu jvarjaw. Iva, mhux oġġetti li jinżlu, inti għandek porzjoni enormi ta' materjal li jkun dieħlin id-dinja ġeneralment jinħaraq. Ħabba l-atmosfera. Friction jinħaraq kompletament. Per mhux kollox jinħaraq. Iġi ċertu materjal u meteoriti u ġebel jitħlu, jippenetraw u sa id-dinja ġuħna kemm ngħidu l-dinja għandna biljuni ta' nies ma' kollimkien. Imma kif kellek tħares lejn id-dinja kollha kemm hi, porzjon enormi tagħha m'hemmx nies. Ilma, baħar, jew inkella deżerti, jew il-poles. Dawn ma postijiet fejn kapaċi jkunu littered b'dan it-tip ta' materjal li ġej minn barra ġvera illi n-nies għadhom ma jistgħux jakkwistawh u jifhmuh. X'ismu Ivelob ġabar xi materjal mill-ewwel Interstellar Comet. Ma nafx jekk rajtix. Le. Ġo l-Indian Ocean minn għalih. Morelli. Le mhux ġo l-Indian Ocean. Nsejt fejfa issa. Insomma, li ma nkisruwix l-istorja. Da minn lider daħlet xi kometa u nqabdet minn NORAD u minn xi sensors u għandek kontinwament dak kontinwament għandek isom spy satellites biex jaraw x'inhu ġej minn barra u x'kapaċi ġej. NORAD jiddetektja 3000 oġġett kuljum diħel minn barra. Marelli. U jvarjaw mis-sajs minn oġġett daqs ping ball jgħidlek sa ballon u ġili anki. Dan NORAD din biex jiddetektjaw il-missili minn Russja u minn Ċajna. Ekku. Allura jiġu diskartit għasjatu kasom. Ekku, vera kol. Għara data li kieku nistaw nġbru minn dal-affarijiet li daħem mill-atmosfera. Ħafna. U dak li qed inti huwa vera. Ġili mill-smajt jiena, ġifieri smajt jien personalment, ġifieri dil qed inti hija vera, hija fil-mija li tarhom dawn l-oġġetti illi ikunu jew jorbitjaw jew nkella deħlin fl-atmosfera. Ġeneralment satelliti pubbliċi jew tal-gvernijiet ikunu kif taqbad tgħid ikun qishom tagged jew labeled sewwa. Pero nafu kol biċċert li jkun hemm oġġetti li mhumiex known jew tagged jew labeled. Issa ġili iwaħlu f'xulxin. L-Amerikani iwaħlu fir-Russja jew fiċ-Ċajna u vice versa. Fejn inti nies fil-militar li jkunu jridu jtellaw ammont ta' oġġetti jew satelliti u ma jridux juru x'inhuma ma jkunx hemm forma ta' tagging jew labeling. Daw hemm minnhom. U mhux ftit. Issa, kif tizvolġi l-istorja. Daħħalet jgħidu li eżempju mill-80s għandhom teknoloġija kbira. Jekk aħna vera naslu nemmnu li sal-qamar tlajna fis-sittinijiet u l-ewwel xogħol li l-bniedem tela fl-ispazju mir-Russi u mill-Amerikani, again fil-ħamsinijiet. Qed nitkellmu iktar minn 50-60 sen ilu. X'ġalhom jefqu biex jitalaw fuq il-qamar u jkomplu dik questionable. Mela, waqfu u mhux. Mela, waqfu milli imorru fiżikament fuq il-qamar. Dik vera. Imma inti tara il-backstory tagħha dik. Inti għandek kellek kompetizzjoni interna bejn l-Amerikani u r-Russi minn kapaċi l-ewwel. Space race. Dik ma nafx jekkux vera dik l-istorja tal-kosmonaut li tala fuq il-qamar u ntaqqa mal-Amerikani fuq il-qamar ma nafx dik vera fixi, Ma nafx li vera. Għax fixi l-ħaġa ħafna. Pero li r-Russi nizlu kol rovers u probes fuq il-qamar nafu kol. Dika saret. Anki fuq Phobos u fuq Pluto, ġifiri. Ekku, ġifiri kważi virtualment is-sistema solari kollha jew intbagħtu probes madwar jew inkella niżlu fuqhom. Anka fuq Venus niżlu. Fi żmien imbagħad wara s-sebgħinijiet
l-interess tat-tiġrija lejn il-qamar majnat u kienem fl-Amerika kienem jisu fork. Kienem min irid ikompli għamel iktar xogħol fuq il-qamar biex ikollok sistema ta' bażi jew kolonja, jew inkella sistema li kollok kmand minn barra d-dinja li speċ ta' jkollok inti superiority. Għamek fejn imbniet l-ideja tal-Space Station u mbniet l-ideja ta' Space Shuttle. Ix-shuttle ħadet ħafna risorsi. Għamlet ix-xogħol tagħha u koll kien hemm daw li huma jorbitja madwar id-dinja kien hemm forma ta' laboratorji, kien hemm l-Skylab. Skylab kien qabel l-Space Station terġa'. U dik għalek program sħiħux. Iva, ġifieri bad kien hemm inti ġeneralment inti għandek is-sistema politika illi tejn jew timbotta daw tip ta' programmi. Meta in-nies u kien hemm il-gwerer tal-Vjetnam u il-Cold War u n-nies jiddejqu, n-nies ġifieri jgħidu ma għalfejn ħatibat in-nies u l-esplorazzjoni fl-ispazju meta inti għandek il-problemi kif għandna bħalissa. Allura mill-aspett ta' gvernijiet majnaw ċertu flejjes u interess. Però bad kien hemm bħalissa din naraw revival ta' dan is-settur, speċjalment mis-settur privat u tal-business. Fejn inti għandek SpaceX huma number one. U għandek Blue Origin u Jeff Bezos u l-Virgin u għandek ruxmata ta' kumpaniji oħra fejn irrispettivament tal-gvern ċentrali jew l-aġenziji dawn il-kumpaniji privati telaw fl-ispazju, mhux tal-li telaw u tal-li edew lin-nies professjonali tal-pajjiż għandek ġi l-astronauti tellaw għamuma, ġi SpaceX kontinwament tellaw l-astronauti tan-NASA u tal-Ewropa. U ġi li tellaw ukoll l-astronauti minn Russja wkoll. Però jitellaw nies tagħhom, ġifier impjegati ta' SpaceX jew nies li huma biljunari jistgħu jidħlu fix-xena biex jitilgħu fl-ispazju wkoll. Inti hawnhekk ftaħt playground għan-nies li mhumiex nies politiċi, mhumiex nies fil-gvern, daw huma nies fil-privat b'xamma ta' business. Imma ma tantx naqbel magħha għal raġuni waħda jien. Rajt il-progress huwa tajjeb li jsir minn nies bħalna u hekk fimdej bħalna għażin. Jekk hemm xi ħadd ikollu l-flus u interess biex jagħmel xi ħaġa, jien interess tiegħi biex niekollu norqod. Imma, insomma, ejja ngħidu li jużaw dit-teknoloġija ħażina. Għax inti toħroġ barra mill-atmosfera u mill-atmosfera ma tantx għandna armamenti li nistgħu noqtu xi ħaġa barra mill-atmosfera. Allura da jista' jinnaf waqqa xi bomba x'imkien. Mela, m'intix sejjer skorrett. Fil-fatt għalhekk bħalissa u s-sena li għaddietu ta' qabel hemm interess enormi mill-Amerika, mill-Ewropa, mill-Ċina, mill-Russja biex barra minn din id-dinja ikun hemm superiority. Diġà inti għandek ammont ta' użu ta' satelliti laser focus biex satelliti li jiġu sparati mid-dinja tibatom f'post preċiż kif ikun dictated, ġifieri kif jgħidlek eżatt b'satellita blazer ħanetek li qed tippontalek il-coordinates preċiżi. Diġà qegħdin fiha dik. Inti l-lum il-guided missiles to GPS precision dik ġejja minn satelliti. Imma l-missili ma jaqbżux is-60,000 bit u xejn. Mela minnix espert. Allura jekk inti ħatitfa' xi ħaġa l fuq minn 60,000 bit. Laqas ajruplani ma ngħid. Il-Blackbird jitlembek sal-atmosfera. Diġà hemm fatt riċenti ħafna kien hemm xi missili mill-Iran missier żball li dawn jitilgħu at sub-orbital level. Imma ma jaqbżux l-orbita. L-orbita le. Għax inti jekk għandek xi ħaġa fl-orbita hija untouchable. Però ibqa' ċert li għalhekk hemm issa u forsi anke ta' żmien ilu hemm ir-revival u interess enormi speċjalment mid-difiża u mill-militar f'assets li huma tal-ispazju minħabba din ir-raġuni. Issa, jekk noħorġu barra minn dis sistema solari, sawa?
kemm taħseb li jibqa' tajjeb id-DNA? Dik questionable ukoll. Għax kif għedna l-ewwel id-DNA jitfarrak. Jien naħseb illi Irrid ikun fi free state, ħanejdu hekk, biex ma jiġrilux ħsara. Jieħseb dak li free, jieħseb dak li freeze. Free state, jiġifieri free state twaqfu. Twaqfu tislaw jaħu. Ekku, fil-fatt, oġġetti li jiġu studjati biex inti twassal il-bot. Il-ħajja għandek diversi modi, per di xi ħaġa li inti tislowja l-metabolizmu jew saħħansitra twaqfu hija l-iktar waħda plawsibbli. Għax inti inutli tibgħat bniedem u tibgħatu fl-ispazju jibqa' għaddej għal sentej 5 snin jew iktar u għandan jikrolla, jitkisser. U tu l-aging jekk daħ jibqa' għaddej minn fuqu il-żmien u l-ħin li daħ jasal fejn għandu jasal mhux se jkun qed jiffunzjona daqskemm wieħed jixtieq. U jekk jitwaqqaf il-moħħ. Però ikollu ħsara l-moħħ. Ukoll. Ġifieri hemm sikkina kieku jiena kieku kellek tgħidli kif qed tara l-futur immedjat f'dawn il-postijiet bogħod ħafna, probabbilment u din diġà hija tried and tested. Mela fuq Mars diġà għandek 1, 2, 3, 4 jew iktar rovers u robots jippassiġġjaw fuq id-deżert u anke helikopter. Mela żgur ċertu pajjiżi, ċertu kumpaniji jew gruppi li jridu jibatu il-preżenza tagħhom, l-emblem tagħhom fuq post il-bot, l-ewwel li ħajamlu mhux se jibgħatu n-nies, l-ewwel li ħajamlu ħajbatu xi forma ta' rovers u robots u helicopters li minflok huma sempliċiment ikkontrollati, primarjament ikkontrollati minn nies mid-dinja. Kif isir bħalissa ġifieri ir-rovers fuq Mars huma kontrollati minn xjentisti mid-dinja. Ġumma jibatulhom il-coordinates u dan jimxi l-hemm jew law. Idumu ti għandek 20 minuta biex jasal mid-dinja li Mars, għandek 20 minuta biex jasal il-komand. Issa jekk aħna dan li qegħdin naraw jiġri madwarna bħalissa bis-sistema tal-AI u l-Artificial Intelligence. Jekk inti tipprogramma dawn tip ta' rovers u robots, programmati bl-AI li kapaċi ikunu sentient, ġifieri. Issa sentient jew mhux nidħol fiha dika debatable. Imma li kapaċi dawn on the spot, jekk hemmx problema jew le, jew inkella dan kapaċi jifhem fejn għandu fejn imur, jew inkella jikkoordina ma' sħabu oħrajn li huma AI biex minflok wieħed jgħid ara mela jiena qiegħed wieħed u ħdejja u 10 oħra. Mela waħda ma nistax nagħmel hekk, però ma' 10 nista' nasal biex nibni din l-istruttura. Mela dawn l-affarijiet. Hemmhekk jiġu perikolus l-AI. Imma hemmhekk sejrin. Għax inti jekk inti tajtu aġenda l-AI biex jagħmilha, u badda l-AI kapaċità li jaħseb waħdu. Iva. Allura da jibda jgħid jiena qed nagħmel dan kollu. Hopefully jibqalna s-seta li naqalaw il-plug. Imma l-hemmhekk sejrin. Skomarġi kollok is-solar energy. Dak ix-xjentist li nsejx kien jismu għal all right, nistgħu nagħmlu kill button għal daw l-AIs. Imma jaf l-AI jkollu backup ximkien. Żgur. Ma nistgħux nlaħħu ma' din l-intelligenza. Ġifieri nut li jekk naqalgħu il-plug jaf ikun hija storja x'imkien u mbagħad bum jaħsadna. In-nies hemm barra dawn li jisimgħuna, in-nies jitbismu u forsi jitmelħu xi ftit. Xi ħaġa serja. Ħaġa serja ħafna. U it-tendenza li l-hemmhekk sejrin. Ġifieri dawn il-ħafna meta jkun hemm forsi ma nafx diskussjonijiet serji li jkun hemm xi forma ta' liġijiet jew setta regoli huwa proprju għalhekk biex tipprova żżomm ċertu kontroll. Però il-mument inti taf li ħaddaħħal ir-regoli, li ħaddaħħal il-liġijiet u framework żgur li se jkollok renegades jew sistemi illi jekk hemm ir-regoli biex ma tagħmilx hekk, ibqa' ċert li ħajkun hemm min ħajamel minn kollox biex jagħmel hekk. Għax scary l-ħaġa, orrejt, qabel kont ngħid ma jistax ikun jiġri bħalma ġara ta' Terminator, żgur Alla, sewwa. Imma janħallu r-robots barra, illum għandna drones. Dil-AI tista' tagħmellek drone, bum, u tkisser kull mem. Mela. Memx għalfej il-robot? No, ma xafej il-robot. Jew kalla tista' toħloqlok patiġint li teqret in-nies. Mela. U ma teqrix l-annimali l-oħra, peress li iktar intelligenti minna. Mela wkoll.
Sewwa. Dawk il-problemi li għandi bl-AI. Issa s-sabiħa hi kemm minnhom dawn il-problemi qegħdin jiġu maħsuba serjament u kemm qed isir xogħol biex kif taqbad tgħid jinżammu u jiġu tackiled. Kif kellek issaqsini jien ngħidlek illi ftit għarfin fuq dal-affarijiet, aħna l-ħsibiet tagħna huma fuq affarijiet frivoli u vera. Materializmu. Mhux hekk. Dik il-problema, jekk pereżempju nibda nitkellem ma' xi ħadd rajt fil-Kungress, u le daw kollha ċuċati. Mela daw hemm 40 ruħ li jagħmlu testifying quddiem il-Kungress. Fuq materjal daw, jisu xejn mhux xejn, ma ġara xejn. Issa ngħidu li jkollha aġenda għaliha. Min ħajwaqqafha di. Forsi ma tkunx titteqret id-dinja, ma tkunx titkisser in-natura, ma tkun tittelimina l-bniedem biss. Da jekk li ikollu farka ħsieb illi biex jippreserva d-dinja jew ġiba tajba u n-nies huma l-parassita din id-dinja. Problematika. Problematika. U insomma, għax da suġġett huwa kif suġġett enormi. Ma tiqaf qatt. Ix-xogħol li batna aħna u li niżilna, aħna ġifieri studjajna u qarajna id-DNA tal-batterja. Mela kien sellem u nsemmi wkoll ġifieri nies u kollaboraturi li ħdimna fuq da, inti għandek nies minn kull tip, għandek nies li huma tobba, nies li huma xjentisti, hemm kollega Christine Gatt li hija biomedical scientist taħdem l-isptar u tagħmel PhD, u għandna nies l-Amerika u postijiet oħra. Inti għandek network ta' nies, kulħadd huwa espert fl-erja tiegħu. Ix-xjenza hekk tissir. Hekk tissir. Komunikazzjoni. Hekk tissir. U aħna sibna ġifieri ammont ta' varjazzjonijiet fid-DNA, sibna ċertu changes. Inti meta ħaresna lejn bakterja ma tħares lejn wieħed, tħares lejn collection ta' bakterja jissejjaħ microbiome. Ti microbiome għandek 10 jew 20 mikrobu differenti kollha jgħixu fl-istess ambjent. Clusters. Eżatt. Daw, ammont minnhom ma ġara xejn, ammont minnhom mietu u oħrajn kibru and they flourished. Evolvew, ħanża l-kelma. U l-istruttura tinbidel tad-DNA u teqpa l-istess. Iktar milli tinbidel l-istruttura li ma ħaresniex lejha bħala struttura, pera nafu bħala DNA, bħala sequence. Bħala sekwenza tinbidel fl-ambjent tal-ispazju tinbidel. Issa dik id-data, dik l-informazzjoni inbidlet jekk hux biex tadatta, jew inbidlet għax il-mikrobu ħolqulu mutations minħabba raġġi solari. Għadna ma nafux eżatt, però issa li tellajna 3 darbiet għandna biżejjed data u informazzjoni biex nikkomparaw il-materjal li tela u li niżel, il-materjal li baqa' hawnhekk u noħorġu din id-data li dan ix-xahar jew ix-xahar ta' Diċembru għandna nagħlqu dal-proġett kompletament, ġifieri it-trilogy għax 3 missjonijiet jiġu magħluqa, jiġu konkluża. U bad nasbu fuq l-esperiment li jmiss. X'in miss issa? Mhux li mmorru aktar il-vot. Ejja, tal-ġenna. Mela. Dik xi ħaġa qegħdin naħdmu fuqha. Il-bot kemm imma l-bot lissa ġifieri inti mid-dinja mon l-Space Station u mill-Space Station għandek il-qamar. Dak huwa the next pass li jmiss. Il-pass li jmiss. Jien naħseb li il-qamar naħseb għandna xi reminiscences tiegħu fid-dinja naħseb jien. Infatti il-qamar huwa magħmul minn partijiet tad-dinja, ma nafx l-istorja eżatta, però il-qamar u minn xi huwa magħmul huwa simili ħafna. Ġifri l-istess affarijiet li ħansibhom hemmhekk. Iva, hekk hija. Interessanti. Dik hemm teorija antika immens fejn inti d-dinja kienet ġiet impatta b'asteroida kbira tant li ġifi d-dinja bid-daqqa li qarat ġifier jiffurma jew jinbesqu ċertu fragment ġebel kbar illi fosthom ifforma il-qamar minnhom. Bad il-qamar baqa' il-lokjat in orbit madwar id-dinja. Issa l-qamar għandu low atmosphere, sawa? Jew kważi xejn. Kważi xejn. Issa Mars għandha low atmosphere ukoll. Ekku. Issa ma nistax nifhem kif pereżempju Mars ħamra ħabba l-ionization. Iva. U l-qamar le. L-qamar le. Il-qamar stramba ħafna, jien ma nafx fiex dik. Ma dak huma l-elementi li ma jemminx x'huma magħmula. Ġvinti il-proċess ta' kif inħoloq il-qamar
U l-proċess ta' kif inħolqot Mars jew pjaneti oħrajn huwa differenti. Mhux waqt l-istess. Ok, vera, ok, meta jgħidu fi żmien, ġinti għedek apparti il-Big Bang l-nħoloq l-univers u s-sistema solari, ma naħsibx li s-sistema solari kollha magħmula fl-istess żmien eżatt, le. Jiġifieri taħseb li daw is-setta pjaneti li qegħdin ngħixu aħna f'sistema solari, dak ma nħolqux flimkien. Ok, mela, il-ħsieb tagħhom kien fl-istess żmien iva. Però pereżempju diġà nafu illi miljuni ta' snin ilu Mars kellha l-ibħra u kienet possibilment abitabbli. Mentri l-qamar le. U illum il-ġurnata nafu li l-Mars m'għadix abitabbli. Naħseb il-proċessi ta' kif anka il-kobor tagħhom, anka il-kor tagħhom kif huma differenti. Ma għandna ħafna. Tajjeb, naħseb. Sija 10 minuti. Nikkonkludu għalli ma ħallu xaw Joseph. Nikkonkludu għana. Grazzi Joseph, forsi nerġaw narawk darbohra. Kħeċir, diskussjoni vera interessanti. Tajjeb wis, grazzi tal-istedina u diskussjoni mhux tas-soltu. Dawn ma' suġġetti ġeneralment titkellimhom bejn il-ħbieb mhux vera, mhux programm tas-soltu. Imma sabiħ li nsemmu affarijiet dawk li mhux tas-soltu ma' affarijiet reali. Nitkellmu fuqhom ukoll. Thank you ħafna. Grazzi inti.